It-tama rridu nkomplu nsarfuha f'aktar ħidma sabiex verament ikollna partit rebbieħ. Ek sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt attività soċjali li jittellet għal residenti tas-Sid Distrett fl-Alexandra Hotel f'San Ġiljan, li ma distrett jinkludi il-lokalitajiet tas-Siġġiewi, Ħal-Qormi u Ħalluqa. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lill-kumitati, lid-deputati u lill-kandidati kollha tas-Sid Distrett li l-koll qed ikomplu jaħdmu sabiex ikompli jitwassal il-messaġġ ċar tal-Partit Nazzjonalista. Elix Borg sostna li din is-sena hija waħda kruċjali u rridu nxammru l-kmiem u nkomplu naħdmu. U minkejja tnaqqis fid-distak li xedu s-surveys reċenti, xorta waħda qatt fadal xi jsir. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li jemmen li fis-Sid Distrett hemm fejn nikkonvinċu aktar nies jersqu qrib tal-Partit Nazzjonalista sabiex verament niksbu r-riżultat li jistħoqilna u nirbħu l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Stqar li din tista' ssir biss flimkien man-nies. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello irringrazzja lill-Kumitati Distrettwali għal kontribut tagħhom u qal kif it-taqid tad-distretti permezz ta' attivitajiet soċjali u politiċi qed iħalli l-frutt. Temm jappella għal ħidma konġunta fuq livell distrettwali għax fejn hemm laqda hemm is-saħħa. Għal din l-attività il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg kien akkumpanjat minn Sara fejn preżenti kien hemm ukoll numru ta' deputati, kandidati u kunsilliera lokali.